Is-Soċjetà Santalina l-Banda Duke of Connacht's Own tippreżenta il-Marx tal-Ġimgħa. Merħba fir-rokna il-Marx tal-Ġimgħa. Illum għażilna marċ ieħor kolossali mill-arkivji tal-Banda Duke of Connacht's Own. Il-marċ tal-eksurmast direttur tagħna il-Maġġur Anthony Aquilina illi ħalla bosta marċi tant sbieħu tal-widna fl-arkivji tal-banda tagħna. Il-marċ Fiesta illi din is-sena jala 45 sena minn meta kien miktub. Kienet is-sena tal-1976 meta l-Maġġur Anthony Aquilina kien żanżan dan il-marċ hekk popolari fil-festi tagħna, speċjalment fil-festa tagħna l-Karkariżi għad-Unur Santalina. Dan il-marċ kien imżanżan bil-banda San Gaetano tal-Ħamrun. Bla dubju, jgħaddu kemm jgħaddu snin minn fuq dan il-marċ sabiħ jibqa' dejjem ġojjel fil-festi tagħna, fil-briju, fl-atmosfera ta' festa tradizzjonali qalb il-marċi brijużi li jagħmlu parti mill-kultura tal-festi tagħna, speċjalment meta nsemmu il-festa tant għażiża għalina il-Karkariżi il-Padruna Santalina bil-banda Duke of Connacht's Own, l-ewwel banda Karkariża, id-doq bidritt u bir-raġun dan il-marċ tal-eksurmas direttur tagħha il-Maġġur Anthony Aquilina. Il-marċ tal-ġimgħa tippreżenta l-marċ Fiesta tal-Maġġur Anthony Aquilina. Marċ illi ser ikun meħud minn compact disc maħruġa mill-banda tagħna fis-sena 2005 taħt it-treġġija tal-eksurmas direttur Maestro Andrew Colero.
Dak kien il-marx tant popolari fil-qalba tal-Każin tal-Ama, fjesta tal-Maġġur Anthony Aquilina, ex-surmast tal-banda tagħna. Il-marx tal-ġimgħa kienet menġuba lilkom il-preżentatur Daniel Vella, Marchifest Productions u bil-kollaborazzjoni mas' Sur Eric Busuttil, chairperson tal-Kummissjoni TIC.